L-awtoritajiet ilhom iżommu l-katavru tat-tabib Megalli ostaġġ fil-kamra mortwarja għal dawn l-aħħar 7 xhur. Hekk qed tisħaq il-familja ta' Naġet Megalli kif qed jinsistu li qed jinkisrilhom id-dritt li jkunu jistgħu wettqu awtopsja privata u allura qed jiksrulhom id-drittijiet fundamentali tagħhom. Dan saħquh l-armla iben u ż-żewġ tibniet tat-tabib Megalli magħruf partikolarment ma' diversi persuni li tul dawn is-snin kellhom wild. Huwa miet f'Lulju illi għadda wara li kien ġie rikoverat fl-isptar Mater Dei f'kundizzjoni kritika fejn wara numru ta' operazzjonijiet u ġimgħat sħaħ rikoverat fit-taqsima tal-kura intensiva sfortunatament huwa tilef ħajtu. Jumejn qabel ma miet il-familja tiegħu kienet ġiet infurmata b'dak il qalulhom illi kienet kundizzjoni misterjuża illi kienet ittaffetwalu l-pajp tan-nifs li ma' kundizzjoni allegatament waslet għall-mowt tiegħu. Il-familja ta' Megalli qed tallega li huwa kellu diversi problemi ta' saħħa li sfortunatament ma kienux diagnostikati b'mod adegwat qabel ma natatlu ċertu mediċina fl-aħħar ġimgħat illi kien rikoverat l-isptar. Laqstant issa l-familja ilha għal dawn l-aħħar xhur tisħaq li trid li ssir awtopsja privata fuq il-katavru fl-ambitu ta' inkjesta maġisterjali li ma talba ġiet irrifjutata darbtejn mill-qorti kif intqal illi il-mewta tat-tabib ma kienitx timmerita inkjesta. Għalhekk il-familja fetħet protest ġudizzjarju quddiem il-Qorti Ċivili fejn qed titlob lill-Ministru għas-Saħħa, il-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei, lill-Chief Medical Officer kif ukoll l-Avukat tal-Istat biex jirrilaxxaw il-katavru ta' Megalli. Dan fil-waqt illi il-familja qed tisħaq li l-awtoritajiet huma responsabbli ta' kull dannu li sofrew fl-aħħar xhur u nsistew li tmexxija tal-Isptar Mater Dei għamlet minn kollox biex tippreveni milli toħroġ il-verità dwar il-mewt tat-tabib. Huma allegaw illi l-qrati ma kinux mejjuna minn esperti mediċi u l-investigazzjonijiet ħallew jittawlu waqt illi ġisem it-tabib tħalla sallum fil-kamra mortwarja bl-evidenza tiddeterjora. Il-qraba insistow li lanqas biss ġie ppreżentat il-fajl mediku tat-tabib fil-qorti minkejja li l-isptar intalab jagħmel propju hekk għaldaqstant il-familja saħqet illi l-isptar wera u wettaq pressjoni kbira fuq il-qrati billi ħoloq dak li ddeskrivit bħala ostakli biex titħarbat l-investigazzjoni. Dan fil-waqt li ntalbu wkoll recordings tal-laqgħat bejn rappreżentanti tal-isptar waqt li Megalli kien rikoverat fl-ITU. Ir-rappreżentanti legali tal-familja li ffirmaw il-protest ġudizzjarju huma l-avukati Tonio Azzopardi u Ryan Falzon.